Is-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji u l-Ekonomija Diġitali Clayton Bartolo nieda l-programm iBusinify. Din hija pjattaforma li tista' sservi tgħodda għan-negozji sabiex jadattaw in-negozji tagħhom skont l-esiġenzi matul din il-pandemija mingħajr ma jidħlu fi spejjeż żejda. Fejn investiment ta' madwar 40,000 euro u b'mira li jkollna madwar 60 student illi jipparteċipaw f'dan il-programm qegħdin naraw kif nagħtu il-ħtiġijiet lill-negozji sabiex ikunu jistgħu anke jimpruvjaw dejjem iżjed in-negozju tagħhom. iBusinify se jrid twassal b'kollaborazzjoni bejn l-Awtorità Maltija għall-Komunikazzjoni u l-Fundazzjoni għall-Ħiliet Teknoloġiċi. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għall-Komunikazzjoni, Ġismond Buġejja, tenna li ser ikunu qed jingħataw lezzjonijiet online b'kontenut pratiku dwar it-taħriġ fuq it-teknoloġija fil-kummerċ elettroniku kif ukoll kif tippromovi n-negozju tiegħek online. Dawk li huma interessati jsegwu l-programm iBusinify jistgħu jagħmlu dan billi japplikaw online fuq is-sit ibusinify.com.